Dari kienu jgħidu fi żmien il-fjuri l-omma tibda turi. U tassew huwa hekk dan hekk kif matul il-jum tal-Ħadd fil-ġnien il-pjanti Maltin f'Ħattart spikkat ix-xemx tiżreġ fuq il-ġonna u s-serer li hemm mimlija xtieli u siġar fost l-oħrajn indiġeni. Numru ta' dilettanti tal-pjanti u familji marru f'dan il-ġnien fidejn id-Direttorat tas-Saħħa u l-Kura tal-Pjanti. Il-ġnien kien miftuħ bħala parti mill-ġimgħa dedikata s-servizz pubbliku u fost l-oħrajn minn ħin għal ieħor ġew organizzati taħdidiet informattivi dwar il-pjanti Maltin. Uffiċjal xjentifiku fih dan id-direttorat spjega magħna l-irwol tiegħu f'dan il-ġnien. Bħala x-xogħol tagħna aħna ovvjament nissorveljaw pjanti li jiġu minn barra, naraw li jkunu mħilsa mill-mart biex ovvjament ma nkomplux nżidu iktar mal-mart li għandna. Jekk just in case konna xi problemi ta' mart aħna namlu xogħolna mal-ewwel, naħħu dal-pjanti u anke nipproponu xi miżuri. Andre Xiberras saħaq fuq il-kampanja tad-Direttorat tas-Saħħa u l-Kura tal-Pjanti biex min isiefer ma jġibx lura pjanti minn barra. Huwa spjega magħna li bħalissa jeżisti batterju li qed jolqot ħażin ix-xtieli. Marda importanti bħalissa hija Xylella fastidiosa, dan huwa batterju. Beda mill-Italja, beda fuq siġar ta' żebbuċ u xi siġar oħra, kompla jinferax għal Franza u anke Spanja, kien hemm Bergżera wkoll il-Ġermanja u aħna ovvjament għadna ħilsa minn il-marda u nippruvaw nagħmlu li nistgħu biex ovvjament nidħolx hawnhekk għax tagħmel ħsara kbira.